Dan hu mument mingħajr preċedent f'pajjiżna. Għandna sitwazzjoni ta' akkużi kriminali mill-aktar serji kontra il-Viċi Prim Ministru ta' pajjiżna, kontra l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, kontra s-Segretarju Permanenti, kontra ex-Prim Ministru, kontra ex-Ministru, kontra ex-Chief of Staff tal-Prim Ministru u kontra oħrajn. Akkużi kriminali li jinkludu ħasil ta' flus, korruzzjoni u tixħim fost akkużi serji oħrajn. Akkużi serji ta' korruzzjoni mis-saħħa tal-Maltin. Għandna sitwazzjoni fejn għandna Prim Ministru li flok qed jara li ssir ġustizzja infex f'attakk perikolus kontra il-ġudikatura, kontra l-mezzi tax-xandir biex isalva ġildu. Prim Ministru li jiddikjara biktar mod irresponsabbli li individwi f'kariċi pubbliċi mill-aktar għolja mhux ser jintalbu jirriżenjaw. Għandna sitwazzjoni fejn għandna avukat ġenerali li qed iżomm milli tippubblika l-inkjesta u minflok tagħżel i lil min tgħaddi kopja biex taqdi lill-Gvern. Bħalissa f'pajjiżna hawn deficit demokratiku kontra il-poplu. Hawn deficit demokratiku kontra il-Partit Nazzjonalista. Bi Prim Ministru illi jaf x'fiha l-inkjesta u qiegħed juża il-konklużjonijiet tagħha biex jattakka l-ġudikatura, lill-ġurnalisti u lil kull min ma jdoqx id-diska tiegħu. M'għandna korp tal-Pulizija li din l-investigazzjoni missu wettaqa' snin ilu, meta bosta inkluż il-Partit Nazzjonalista bdew jindikaw li dan hu kuntratt ta' taħwit u tixħim. Għandna sitwazzjoni fejn steward illi ħadet il-kuntratt minn Vitals għadha kif ħabbret falliment bil-konsegwenza li miljuni dovuti f'pajjiżna għadna ma nafux kif u jekkux ser jitħallsu lura lill-poplu. Għandna sitwazzjoni fejn ix-xandir tal-Istat qed jitlef kawża wara l-oħra però jibqa' strument ta' ċensura favur il-Gvern. U dim dan kollu, il-Partit Nazzjonalista għalhekk qiegħed isejjaħ għal protesta nhar it-tnejn 13 ta' Mejju fis-6 ta' filgħaxija quddiem il-Parlament. Protesta li matula ser intennu l-appell tagħna biex din l-inkjesta tiġi pubblikata mill-aktar fis. Issa iktar u iktar nafu sew min qed jiġi imressaq. Nafu l-akkużi. Nafu li l-akkużi huma mill-aktar serji u bla preċedent fl-istorja ta' pajjiżna. Intennu wkoll bl-aktar mod ċar li Chris Fern għandu immedjatament jirriżenja minn Viċi Prim Ministru. Robert Abel għandu wkoll minnu fih jirtira nomina ta' Chris Fern għal Kummissarju Ewropew. Edward Cicluna għandu jirriżenja minnu fih minn Gvernatur tal-Bank Ċentrali u mill-Bord tal-Gvernaturi tal-Bank Ċentrali Ewropew. Ronald Mizzi għandu jirriżenja minn Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi, kull minnu akkużat f'dan il-każ u jokkupa kwalunkwe kariga pubblika għandu jirriżenja li ma dik il-kariga. Intennu wkoll l-appell biex il-Gvern jiddikjara x'qed jagħmel biex iġib lura l-400 miljun li nsterqu mis-saħħa tal-Maltin. Dan huwa mument ta' prova. U bħal f'kull mument ta' prova ieħor li jiffaċċja pajjiżna, il-Partit Nazzjonalista dejjem kien lest biex jaħdem fuq in-naħa tal-poplu. Il-Partit Nazzjonalista huwa ċert li mhuwiex qiegħed waħdu fuq din il-prova. Għandu miegħu lis-soċjetà ċivili, lill-laqdiet tal-istudenti, lill-akkademiċi, lill-korpi kostitwiti
u fuq kollox għandu miegħu lill-poplu Malti u Għawċi. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed fuq in-naħa tal-poplu. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm għalik. Pajjiżek qiegħed isejjaħlek. Wieġeb għas-sejħa ta' pajjiżek.